Għadda 10 snin minn meta Yvonne Falzon ħadet l-aħbar kera li kellha l-kanċer f'sidira. Aħbar li xukjat lilha u l-eżis tagħha. Kelli 8 operations, kollox. Meta tieħu l-aħbar kera xokk kbir. Allura ma tkunx taċċetta. Però mbagħad wara tittirraġuna li inti ħatamel għal-ġid biex tirranġa. Yvonne rebħet il-ġlieda kontra l-kanċer u rdettejn lil nisa li tilfu sidrhom minħabba l-istess marda. Iju nies oħra li attendu ċ-ċentru ta' tagħlim tul il-ħajja ħadmu knitted knockers biex jintlibsu minn dawk in-nisa li tilfu sidrhom minħabba din il-marda. Yvonne tkellmet b'emozzjoni dwar dak li ħasset iju taħdem bis-suf waħda minn dawn in-knitted knockers. Tarġa' tibda tiftakar mhix għaddejt inti. U daw jgħinu ħafna x'inti toħroġ mill-isptar, ma tkunx tidher. Ma jkollok tħossok li inti ġejt normali għalkemm taf li hemm xi ħaġa nieqsa, imma jgħinuk ħafna. U sodisfazzjon kbir li inti qed tgħin il-pazjenti li inti kont waħda minnhom. Fl-isptar tal-onkoloġija Serent Nimamo, in-nisa li ħadmu f'dan il-proġett għamlu preżentazzjoni lill-Aurora Support Unit. Abigail Kamenzuli, infermiera fiċ-ċentru tal-onkoloġija u tmexxi Aurora Support Unit, spjegat kif dan hu ġest li se jagħmel differenza kbira. Vera mhux ħatkun insider propju, però il-body image tagħhom ħajkun improvjat u anke ċertu konfidenza. Aħna nafu li meta bniedem ikun stressjat, ovvjament iktar ħajsiba diffiċli biex ikampa tul din it-triq kollha, saw din hija għajnuna ħafna biex pazjent iħares lejn dan il-vjaġġ b'mod iktar pożittiv. Tanja Ġus li tmexxi l-Lifelong Learning Center spjegat xogħol sar minn 35 mara miċ-ċentri tal-Florjana Ħaddingli u Mellieħa li ħadmu fuq dan il-proġett. Kun hemm ċans fejn inħolqu proġetti inizjattivi fejn nistgħu ngħinu l-komunità u bekk inħolqu l-idea u n-nies ħadmu flimkien bħala grupp bħala tim u spiċċajna mhux b'waħda ma b'100 knicker-knockers fejn nistgħu nagħtuhom il-pazjenti li qegħdin isofru mill-kanser. Daw kollha li għandhom il fuq minn 16-il sena u jixtiequ jsegwu kors f'setturi varji bħas-saħħa, l-lingwi jew l-arti jistgħu japplikaw sas-7 ta' Awwissu billi jidħlu fuq is-sit lifelonglearning.gov.mt. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.